Fix-xahar ta' Ottubru 2023 u fix-xahar ta' Ottubru 2024 il-Papa Franġisku sejjaħ laqgħa ta' istfijiet u anke membri magħżulin mill-Knisja bħal reliġjużi u lajċi biex jiltaqgħu flimkien f'Ruma miegħu u niddiskutu flimkien il-Knisja bħala familja li timxi flimkien. Is-sinodu ġejja mill-kelma Griega mixja flimkien u l-Papa xtaq ukoll li nitkellmu fuq ir-realtà ta' Knisja bħala realtà ta' familja li timxi flimkien. Il-Papa wkoll qed jistieden il-knejjes lokali biex isegwu dan l-avveniment importanti fil-ħajja tal-Knisja bit-talb u anke billi jsegwu l-informazzjoni li toħroġ regolarment mis-Santa Sede. Imma is-sinodu mhuwiex xi ħaġa biss li nagħmlu aħna l-400 li se nkunu hemmhekk Ruma madwar il-Papa, imma tagħmlu l-Knisja lokali għax huwa proċess. Tajjeb allura li naqdu mal-Papa fit-talb tagħna skont l-intenzjoni tiegħu u wkoll inħejju ruħna biex dak li jgħidilna bħala s-suċċessur ta' Pietru nagħmluh bil-ferħ.